Din hija l-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern Laburista imresqa mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista fit-18 ta' Marzu tal-1998. Iffirmata mill-kap tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien innifsu Edi Fenek Adami, il-ħsieb tal-mozzjoni huwa ċar fit-titlu Mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern. Dan id-dokument huwa mniżżel fil-minuti tas-seduta parlamentari ta' dakinhar u jsir referenza għalih anke fil-pubblikazzjoni Malta's Parliament, an Official History tal-professur Godfrey Pirotta, kif ukoll huwa kkonfermat mir-rapporti tal-ġurnali ta' dak iż-żmien fosthom The Times u Nazzjon. Madankollu, esponenti nazzjonalisti fl-aħħar jiem kemm il-darba ddikjaraw li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qatt ma ppreżentat mozzjoni ta' sfiduċja. Anzi, dawn l-esponenti nazzjonalisti ippruvaw jagħtu l-impressjoni li bejn l-1996 u l-1998 l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għamlet minn kollox biex tgħin lill-Gvern Laburista. Fost dawk li fl-aħħar jiem qalu li l-Partit Nazzjonalista qatt lura milli jippreżenta xi mozzjoni ta' sfiduċja kien hemm l-Ewroparlamentari Simon Busuttil. Meta din is-sitwazzjoni simili ħafna tagħha ġrat lil Alfred Sant meta kien Prim Ministru. Għattulu jagħmel elezzjoni. Domna 8 xhur mingħajr qatt il-Partit Nazzjonalista ma għamel vot ta' sfiduċja. 8 xhur. L-istess argument irrepetih il-Ministru George Pulicino. Meta Domintov kellu l-problemi mal-Partit Laburista li kienu bdew minn Novembru tal-1997, il-Partit Nazzjonalista li kien fl-oppożizzjoni, anka meta ġejna għal Ġunju ta' 98 u għal Lulju ta' 98, aħna qatt ma ppreżentajna mozzjoni ta' sfiduċja. Issa kien Anke Marta Sportelli, President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista, qalet l-istess ħaġa. Illum għandna l-ixju Lawrence Gonzi Franco De Bono. Fin-1998 kellna l-ixju Alfred Sant u Dominic Mintov. Il-Partit Nazzjonalista ma ressaq l-ebda mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern. Il-fatti kif iddokumentati mir-records tal-Parlament juru iżda li l-verità hija l-kontra ta' dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista.